Meta Ġesu qam mill-mewt, kien jaf li huwa kellu ftit żmien qabel ma jitla fis-sema fil-glorja ma' Alla l-Missier. Għalhekk huwa ħalla l-Knisja f'idejn l-Apostli billi għażel lil Pietru biex ikun il-kap tal-Knisja u lill-Apostli biex jgħinuh fit-tmexxija tagħha. Matul iż-żminijiet il-Knisja kibret u għalhekk kienu kien hemm il-bżonn li jkun hemm aktar minn 12 persuna biex jieħdu ħsieb lil dawk li xtaqu jimxu wara Ġesu. Sa mill-bidunet tal-Knisja nistgħu naraw isqfiet magħżula bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu li mexxew il-Knisja tagħhom skont kif rid Ġesu. Fost dawn insibu lil San Nikola u lil Sant Wistin. Min hu l-Isqof? L-Isqof huwa l-kap tal-Knisja tad-Djoċesi, jew aħjar grupp ta' parroċċi flimkien. Ix-xogħol tal-Isqof huwa li jgħallem lill-insara li huma fdati f'idejh. Dan jagħmlu b'diversi modi, billi jippriedka, jikteb ittri pastorali u jgħallem kull fejn ikun. B'dan il-mod huwa jkun qiegħed jgħinna biex nimxu l quddiem fit-triq tal-qdusija tagħna. L-Isqof għandu l-irwol li jamministra s-sagramenti kollha, b'mod speċjali il-griżma tal-Isqof u l-Ordni Sagri. Huwa jħeġġeġ u jgħallem lill-poplu u bl-eżempju tiegħu jispirhom biex jgħixu ħajja tajba. Min jagħżel lill-Isqof? L-Isqof huwa magħżul mill-Papa, imma qabel ma l-Papa jagħmel l-għażla tiegħu, huwa jitlob lill-Ispiritu Santu biex jurih minnu l-aktar adattat għal dak l-irwol. Għalhekk nistgħu ngħidu li l-Isqof hu maħtur mill-Ispiritu Santu. Xi kwalitajiet għandu jkollu l-Isqof? San Pawl jgħid lil Timotju li min jixtieq ix-xogħol ta' Isqof jixtieq biċċa xogħol sabiħa. Mbagħad ikompli jgħidlu li Isqof irid ikun bniedem li ma ssibx xi tgħid fih. Meqjus, prudenti, serju, jilqa' l-barranin, jaf jgħallem. X'differenzi hemm bejn Arċisqof u Isqof? L-Isqof huwa l-kap ta' numru ta' parroċċi flimkien, filwaqt l-Arċisqof jieħu ħsieb mhux biss il-parroċċi fdati f'idejh, imma wkoll jgħin fit-tmexxija ta' djaċisijiet oħra. Min hu l-Arċisqof ta' Malta? L-Arċisqof ta' Malta jismu Paolo Cremona u twieled nhar il-25 ta' Jannar 1946. Missieru kien jismu Joseph u ommu jisma Josephine u għandu żewġ ħutu oħra. Settembru tal-1962 huwa beda il-mixja tiegħu f'Ordni Dominikan u nhar 22 ta' Marzu 1969 huwa ġie ordnat saċerdot. Nhar 2 ta' Diċembru 2006 ħarġet l-aħbar li l-Arċisqof il-ġdid ta' Malta se jkun Patri Paul Cremona. Huwa ġie ordnat Arċisqof kważi xahar wara fis-26 ta' Jannar meta n-Nunzju Apostoliku ħabbrilna min se jkun l-Isqof il-ġdid tagħna u għaqlilna. Papa Giovanni Paolo II kien milquh f'Malta b'entużjażmu li ma jintasiex bħala t-tieni Pawlu. Illum Papa Benedittu XVI qiegħed jafda li din id-djoċesi f'idejn Pawlu ieħor. Matul din il-viżita pastorali għandna ċans insiru nafu aħjar lill-Arċisqof tagħna, Paolo Cremona.